Dwar l-emendi li saru fl-istatut tal-Partit Nazzjonalista biex fil-waqt li għadu kap Bernard Grech kap futur jinħatar b'metodu li jinħatar ieħor ta' ġewwa, id-deputat nazzjonalista Beppe Fenekadami għalilna li dan gideb tal-Gazzetta Kulħadd u ta' One News. Madankollu l-aħbar li nkiss saru emendi fl-istatut li jagħmluha diffiċli biex jekk ikun hemm elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista jidħol xi ħadd minn barra kif kien għamel Adrian Delija ġiet irrapportat oriġinarjament mill-Gazzetta Malta Today. Daħħaltu emendi dwar il-ħatra tal-kap tal-Partit Nazzjonalista. L-eżekuttiv tal-partit u l-istorja li qed tiġibu fil-kulħadd hija storja ivvintata bbażata. Il-Malta Today rapportat. Li tiġibu fil-kulħadd u tirrepetu super. Il-Malta Today rapportat. Il-ħadd li għadda l-Malta Today rapportat kif il-ħsieb wara dawn l-emendi kien li tkun aktar diffiċli għal kandidat biex jasal sal-vot tat-tesserati jekk il-kandidat ma jkunx tal-qalba. Dan kif saret bidla li twassal biex il-Kunsill Ġenerali jarbel b'mod aktar fin l-għażla li jibgħat għand it-tesserati b'mod li jkun magħżul tal-establishment li jasal biex isir kap. Iżda d-deputat li kien kontra Adrian Delija mill-bidu qabel sar kap u wara li sar kap anke sfiduċjah, dawn l-emendi għamlu lill-partit wieħed aktar effiċjenti. Huma emendi fl-istatut tal-partit biex għamlu partit iktar organizzat, iktar effiċjenti. B'din is-sistema fejn il-vot jintiret min iġib li żjed voti tal-ewwel preferenza fl-elezzjoni mhux neċessarjament isir il-kap tal-Partit Nazzjonalista. L-aħbar li saru l-emendi fis-sistema li teleġġi kap tal-Partit Nazzjonalista kellha tkun żvelata minn gazzetta indipendenti wara li nżammet mistura għal kollox mill-pubbliku. Madankollu skont Grech l-aqwa li kien jaf biha l-eżekuttiv. Konferma li anke t-tesserati tal-partit stess li fl-eventwal elezzjoni jintalbu jivvutaw inżammew flama dwar dan it-tibdil. Għaliex inżamm mistur da, Dr. Grech? Nżamm b'debda mod mistura anzi għadda mill-eżekuttiv.